Il-politiċi għandhom responsabilità kbira biex jipproteġu il-fibra ta' pajjiżna. Aħna għandna kultura mill-isbaħ, iżda għandna pajjiż żgħir popolazzjoni kbira u din hija uġigħ ta' ras għall-esperti tal-ippjanar, aktar u aktar meta jkollok nuqqas ta' viżjoni fit-tul. Hekk qalet id-deputat nazzjonalista u kelliema tal-Oppożizzjoni dwar il-proġetti kapitali u l-ippjanar Marta Sportelli waqt li kienet qed tindirizza konferenza dwar l-arkitettura u l-ippjanar li għaliha kienu mistednin periti u professjonisti oħra li jaħdmu fil-qasam. Marta Sportelli saħqet li Malta jeħtieġ li tkun aktar innovattiva. Innovazzjoni li ma tistax isseħħ f'vakum u li sabiex isseħħ jeħtieġ jittieħdu deċiżjonijiet politiċi tajbin u jeħtieġ ikonna l-persuni adattati biex iwettquha. Sportelli qalet li hemm bżonn ta' bidla fil-mentalità minn waħda ta' permessi għal waħda ta' pjanar u li jeħtieġ ukoll policies aktar b'saħħithom. Hija appellat biex l-awtorità tal-ippjanar tkun il-vuċi tar-raġuni. Intant, f'diskors li għamel il-Ministru Ian Borg fl-istess konferenza u appella lil periti għal pjanar aħjar. Appell pjuttost sorprendenti meta l-Prim Ministru ftit ta' xhur ilu saħaq li ma jemminx fi pjanar fit-tul. Jien assolutament ma naqbilx mat-tip ta' pjanar illi jipprova ibassar illum dak li ħajkunu l-bżonnijiet ta' uliet u liedi 25 sena oħra. Kienu diversi l-kelliema f'din il-konferenza fosthom il-professur Ingliż Maxwell Hutchinson li tkellem fost l-oħrajn dwar l-impatt tal-binjiet u d-dellijiet tagħhom fuq iż-żoni ta' madwarhom. Semma wkoll il-kunċett tad dritt tad-dawl f'kull binja u qal li perit irid jara li binja tissodisfa 3 rekwiżiti. Jiġifieri li l-bini ikun b'saħħtu, li jkun iservi l-bżonnijiet għal xiex qed jinbena u li jkun pjaċevoli għall-għajn f'armonija mal-ambjent tal-madwar.